Il-Ministru Michael Falzon ma tax garanzija li l-flus li nsterqu mill-poplu Malti permezz ta' deal mal-Vitals u Stewart se jingħataw lura flus li laħqu miljuni kbar ta' euro dan fil-waqt li qed jibqa' ma jweġġibx meta mistoqsi jekk il-gvern ta' Roberta Bela u sa jiftaħ kawża kontra Stewart Healthcare. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi l-ħadd tappella lil Roberta Bela sabiex jiftaħ kawża ħalli l-poplu Malti jieħu lura l-miljuni ta' euro li nsterqulu. Iżda meta l-Ministru Falzon ġie mistoqsi minn Net News baqa' ma tax garanzija li l-gvern sa jagħmel dan. Dawk 390 miljun mhux se jingħataw lura lill-poplu Malti. Naħseb id-dibattitu fil-Parlament kien ċar, dak li qal il-Prim Ministru kien ċar, dak li qal il-Ministru tas-Saħħa kien ċar, m'għandix inżid. Kienet l-Assoċjazzjoni Medika Maltija li l-ħadd żvelat li jiddi l-fraudalenti li sar mill-gvern ta' Joseph Muscat ma' Vitals ġie jiswa lil pajjiżna madwar 390 miljun euro. Ma dan l-istazzjon il-Ministru Michael Falzon ma weġibx lanqas meta mistoqsi min sa jerfa' r-responsabbiltà inkluż hu li kien membru fil-kabinett ta' Muscat. Iżda Falzon farfar mir-responsabbiltà fejn indika li ma kienx parti mill-kabinett li firma dan id-deal. Inti kont fil-gvern u fil-kabinett ta' Joseph Muscat. Joseph Muscat qed jgħid telet kabinett, il-kabinett kien jaf bija, telet jew ma teletx. Mhix jagħtaw biex nilab xafu dibak, l-għet nissuġġeri aktar għad-dati. Meta pressat mill-ġurnalisti, il-Ministru Falzon minflok wieġeb wissa lill-medja dwar il-mod kif isiru id-domandi. Dak iż-żmien kont fil-kabinett inti le meta kienet jiġi nnegozjat dan id-deal. Dak li qed tgħid inti, jiena li qed ngħidlek, jiena li qed Oqgħod attent. Ma kontx qed mistaqsik, ma kontx. Jiena nerġa' ngħidlek. L-għet oqgħod attent x'asserzjonijiet tagħmel, number one. Is-servizz qiegħed hemm għall-pazjenti tagħna u dik hija l-iktar ħaġa importanti. Il-fatti huma li l-Ministru Michael Falzon kien membru tal-kabinett meta sar dan id-deal fraudalenti u, fil-fatt, kien segretarju parlamentari u bekk membru tal-kabinett ta' Joseph Muscat minn April tal-2014 sa Jannar tal-2016. Dan ifisser li meta ġie ffirmat id-deal tal-Vitals f'Settembru 2015 u kien parti mill-kabinett.